Fit-toroq kollha minn fejn għadda, sab tagħtih merħba folla kbira ta' nies. Jistennew jisaq u mbagħad jinfexxu jċabċbulu u jgħidulu bismu u b'ħafna kliem ieħor. Kemm min sabiħ Paċikku tagħna, viva l-kbir Paċikku! M'hawn ħadd bħalek Paċikku. Int l-għaxqa tagħna l-kol Paċikku. Mhux ta' bxejn jgħiru għalik tar-raħal ieħor Paċikku. U San Paċikk daqqa jaqbdu d-daħq u jkun se jinfaqa u daqqa jitilawlu u jkun se jgħid xi kelma mhux xierqa. Imma irnexxielu jżomm il-kalma u jagħmel ta' berruħu li laqjat jara u la jħoss u lanqas jisma'. L-isparar minn fuq il-bjut ma kien jaqta' xejn. U mhux l-ewwel darba li beża li xi fdal ta' xi bomba kien se jiġi fuqu. Minn kull gallerija fejn kien hemm dendel inkwatru bix-xbija tiegħu kienet tinżel xita oħra ta' karti, kollha immirati għal fuqu. Intant, fuq iridu jitfawhom beda jirrabja kull darba li jintlaqat. Ir-raġel tas-soltu kien jitla' minn waqta l-ieħor u jerġa' jneħħihomlu minn fuq wiċċu. U kull darba l-folla kienet tarma ċabċab. Kif jaslu f'kantuniera, ir-reffija kienu jitilqu fuq il-forċini u jidħlu f'ħanut tax-xorb li jgilgu l-wiski u l-birra. Sadattant in-nies kienu jibqgħu iħarsu lejh, ifaħħruh u jitaxqu bih. Jistennew jerġa' jitħarrek. Il-muskatterija ma kienet ta' xejn u kull murtal kien jaħsdu bil-kbir. Donnu se jaqalaw minn postu bil-qata. Imma mbagħad dera beda jżomm il-kolb u jaħsiblu minn qabel li ma jmurx jaqa' minn hemm fuq u jieħu xi tisbita li ma tafx kif tiġi. Alla jibati li tajba, kien itenni. Xi trid tagħmel? La din kellha tkun xortija. Ir-riħa tax-xorb qawwi wkoll kienet li tiddejq u tistordih. Ir-reffija wiċċhom aħmar nar u għajnejhom imżelġa kienu jifilħu il-gilgu bla ma jibdew jixxenglu żejjed. Iżda San Paċikk ma seta' jaħlef fuq ħadd. Ir-riħa se tistordini, gemgem. Ma jafux li m'għandhomx jiskru waqt li qegħdin iġorruni. Ara jien f'ħajti kieku qatt xrobt qatra birra, aħseb wara spirti. Dejjem ilma naturali rejjaqni. U bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed bdiet tiela għal ħdejh ukoll kull xorta ta' riħa oħra. Riħa ta' pastizzi u mqaret u sfineċ u kannoli u patata moqlija. U xabtit ftaħtilhom jien daħaq waħda San Paċikk. U xġuħu għax jaqbadhom kif jarawni, jisom ilhom żmien twil ma jieklu u jixorbu. Waħedhom jieklu, mank joffruli. Kollox baqa' sejjer għal iżjed minn 3 sigħat. U aktar ma beda jidlem, aktar beda jikber l-entużjażmu. Aktar jitqawwa l-isparar. Il-banet ma waqfux, il-qniepel ma qatawx, il-karti baqgħu niżlin. U fuq kollox in-nies baqgħu iħarsu lejh. Iċabxpulu, jxejrulu, jifaħruh u jgħidu qudiemu. Kollox wasal biex jilħaq il-qofol tiegħu meta bdew joqorbu lejn il-Knisja. Kienu daqqu l-10:15 ta' filgħaxija. Malli waslu fil-misraħ inxtel dawl qawwi dritt fuq wiċċu. U kulħadd reġa' beda jċabċablu u jgħidlu kliem sabiħ. Id-dillirju ta' kulħadd kien fl-aqwa tiegħu. X'waħda din? Madonna tal-ħniena! Karab San Paċikk kollu rabja. Ħin minnhom ir-reffija bħalli kieku bdew iħossu s-saħħna tax-xorb li kellhom fuqhom u bdew iżeffnu l-istatwa aktar minn qabel. Il-folla bdiet tross fuqhom tajjed u timbotta biex tmiss mal-istatwa. U wħud bdew jitmasħnu mar-reffija biex iċedulhom biċċa u jħalluhom iwiżnuha ftit. Ġuventur u tfajliet ittellaw fuq l-ispallej u bdew jaqbżu, jikantaw u jċabxbu quddiem San Paċikk. Il-murtali bdew ifaqqaw bla ma jaqtaw. Issa kien wasal il-waqt li l-purċissjoni tidħol b'entużjażmu kbir fil-Knisja.
Attenti, se taqilbuha! Se taqilbuha! Bdew jgħidu mwerwrin xi reffija. L-istatwa tmejlet fuq naħa u qam paniku li ma bħalu. Qatar ġiel daħru fin-nofs u ferqu l-folla, sakemm kollox reġa' ġie normal. X'waħda din, Madonna tal-ħniena, beda jgemgem waħdu imwerwer sampaċik. Issa kien wasal biex jitlef sabru għal kollox. Kif xbajt u kif xbajt. Imbagħad waqfu l-qniepen. Intfew id-dwal kollha. U l-folla bdiet tnaqqas mill-lajjat tagħha. Il-bejjija siktu. U kulħadd beda jistenna l-kaxxa infernali tiela mill-għalqa ta' wara l-Knisja. In-nies daru lejn in-naħa minn fejn kellu jibda tiela n-nar u jistennew ħuġġiġa tal-wien sbieħ tisplodi fis-sema minn waqt għal ieħor. Għal waqt wieħed Sampaċik ma baqax iċ-ċentru tal-attenzjoni u kulħadd kien ħarstu lejn is-sema. Il-misraħ kien dlam ċappa, mimli folla tistenna l-ewwel tfaqqija. Issa l-waqt, qal Sampaċik, issa l-waqt. Kif rak li kulħadd kien medi jistenna l-kaxxa infernali tibda? Niżel inkiss minn fuq il-pedestal. Daħal malajr qalb il-folla u telaq jiġri b'kemm kellu saħħa lil-in. Iġri u ġib lil min jiġri, Paċik irnexxielu jasal satar fir-raħal bla ħadd ma ntebaħ bih. Ħanifs il-ġewwa intefa' fuq ġebla u qagħd jistrieħ ftit. Il-kaxxa infernali kienet fl-aqwa tagħha. Issa iridu jiddevertu jagħmlu festa minn ajri. Ħasbunix il-buffu tagħhom. Qal imbagħad qam u kompla jitbiet mir-raħal. Ma laħaqx dam l-aħħar murtal tal-kaxxa infernali li ma reġgħux inxtelu d-dwal u bdew idoqqu l-qniepen u beda l-ajjat ta' qabel. X'waħda din? Għajtu n-nies kollha. Sampaċik fejnu? Fejn mar Sampaċik? Kulħadd staqsa lir-reffija x'ġara u ħadd ma kien jaf iwieġeb. Ħafna nies infexxu jibku kemm jifilħu. Oħrajn ħasbu li xi partitarji tar-raħal fil-qriba jurina lihom kienu għamlu xi ċajta goffa. Min jidaj, min jolfoq, min imbikkem, ir-raħlin ma kienux jafu x'se jaqbdu jagħmlu. Sampaċik reġa' mar il-ġenna, qal il-viċi. Kemm hu raġel Sampaċik ħej, qal il-prokuratur tal-festa. Qamet sħiħa. Meta n-nies imħawdin daħlu l-koll il-Knisja, il-kappillan tela fuq il-pulptu. Waqa' skiet taqtaw b'sikkina. U beda, u liedi, lil Sampaċik kurejnieh b'qalbna kollha kemm ħabbejnieh. Issa milli jidher ma rridx jibqa' magħna aktar. Ninsabu l-koll imniktin u b'qalbna maqsuma. Forsi nqasnieh f'xi ħaġa, forsi dejjaqnieh. Iżda kull ma minna miegħu għamilnieh kif nafu biex nuruh x'qima kellna lejh. Naħseb li taqblu miegħi jekk ngħidilkom li jaqbel li fil-jiem li ġejjin nagħmlu pellegrinaġġ ta' penitenza. Ma kienitx kelma. Ir-raħlin ma kinux iħallu lil min jagħmlilhom bżieq fuq il-neħrhom. Issa f'daqqa waħda l-qima u l-imħabba li kellhom għal żmien twil lejl Sampaċikku tbidlu f'għadab u fi stmerrija. Ma nagħmlu pellegrinaġġ ta' penitenza xejn. Ejja xi ħadd. Penitenza għalfejn? Jagħmilha hu l-penitenza. Ma messux ġabruħu hekk magħna minn fuq li wrejn jieħda r-rispett kollu u għamilnielu dil-festa kbira kollha. Għalih, immorru nfittxuh u nagħtuh xeba kif imiss. Werzaq xi ħadd ieħor. Ma nfittxuh xejn. M'għandniex bżonnu. Laqqas li m'hemmx qaddisin oħra ħliefu. Instema' li ħin ieħor. Imissu jistħi jagħmlilna ħaġa bħal din. Traditur. Ipprotesta xi ħadd ieħor. Niġbru l-flus u nagħmlu stat oħra u nażlu qaddis ieħor. Hemm ħafna qaddisin minn fejn nażlu. Traditur m'għandniex bżonnu, nażlu qaddis ieħor, għajtet il-folla.
Il-kol bdew isemmu ruxmata qaddisin oħra u ma setawx jaqblu bejnietom. Fil-jiem ta' wara twaqqaf kumitat biex jagħmel elezzjoni fost ir-raħlin u jintażel qaddis ieħor. Mal-bib tal-Knisja twaħħal kartellun kbir bil-kliem: "Ivvotaw għal min tridu, basta mhux għal dak it-traditur."